L-intħil ta' Karl Mifsud Bonnici biex jitwaqfu passi dixxiplinari f'każ fejn kien hemm mewt ta' persuna qiegħed iqanqal iktar mistoqsijiet. Dan anke għaliex issa kien żvelat li f'każi oħra l-affarijiet imxew b'mod differenti. Kien il-ġurnal kulħadd li l-ħadd filgħodu żvela kif fl-2008 soldat ingħata ċarġ għax ħalla bib ta' compound miftuħ mingħajr superviżjoni. Dakinhar immigrant kien ipprova jaħrab. 3 snin wara meta 6 immigranti ħarbu għax tħallit grada miftuħa u wieħed minnhom spiċċa miet, Karl Mifsud Bonnici ordna biex ma jtieħdux passi dixxiplinari. Dan anke jekk kien hemm parir bil-kontra. Fl-aħħar ġimagħtejn Karl Mifsud Bonnici baqa' jżomm għal kollox siket dwar dan il-każ, anke jekk il-fatti magħrufa jpoġġu r-responsabbiltà politika għal kollox fuqu. Minflok kien il-kap nazzjonalista Simon Busuttil li sa issa għażel li jiddifendih u argumenta li dan m'għandu ebda responsabbiltà politika xi jġorr. Dan għaliex skontu din ir-responsabbiltà politika inġarret meta l-Partit Nazzjonalista tilef l-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan anke jekk sal-aħħar elezzjoni ġenerali ħadd ma kien jaf b'dan l-aġir għaliex ir-rapport ta' inkjesta inżamm moħħbi u kien biss dan ix-xahar li ħarġu d-dettalji. Dan wara li żvelaħ il-Prim Ministru fil-Parlament.